Eżis telespettaturi merħba għal programm ieħor Vale. Miegħi Karlo u ma' Sinjura Vale li qiegħda ħdejja. Illum tajtu l-unur jibdaw. Iva, iva. Ta' dejjem jien nibda xina paċ ħafna. Allura ħallejt fidejk. Biex U vera tajjeb, Biex tkunu tafu 5 sekondi ilu għajt li ta' biex nitajjeb. Imma jiena naf kemm inti versatili u versatili f'kollox. Tant inti versatili li kull darba li niġi hawn nibda nara l-affarijiet jinqalbu minn posta l-ieħor. Minnaħa għall-oħra, affarijiet ġodda, affarijiet li jkunu hawnhekk. Iva, u kultant. Oħrajn jisparixxu. Nisma' direzzjoni tajjeb miegħek inkun qed irresa l-affarijiet mhux fil-ħin tagħhom. Qabel suppost. Eżatt, eżatt. Illum għandna wkoll mistiedna interessanti li se nkunu qegħdin nitkellmu magħhom, però naf li inti wkoll ħejjejt proġett ieħor interessanti. Iva, dal-proġett ilu ġej u dal-proġett ħajkun din il-lampa li hawn ħdejja. Sewa dik konna bdejna il-shades tagħha ġvera. Eżatt, għamilna Issa llum ħadd tibdil l-isfel. Iva, x'inti kont Ma tanġi biex, l-ura ħanbiddiluna, u ħanuża ir-riċetta tal-cornflower. U ħatajd li kif għamilta u koll. Mux issa nibdija. Għanna rektu Le, ma xieħin ħatajdili. Mux ħandaħluha fil-forn, tajjeb? Tajjeb. Imma għek dejja għaw, zewċ affarijiet li xtaqt nġbet ftitek l-attenzjoni l-ewwel ħaġa dan li għaw hawnhekk huwa qasrija tal-plastik. Taħsiba tal-ġebel, x'intara? Dan plastik. U maħduma, ġifieri kont ħdimta ilu mhux ħażin, għada tal-ikwali, kull ma għamilt żitt din il-forma, forma li s-saħħana u titawweġ u mbagħad waħħala bil-kollha u tibqa' kif inhi. U x'tib ta' kollha tuża? Li tkun jiena ġieli nuża kollha ta' drab, kollha tal-mastru daxxa. Li jkun, basta twaħħal. Il-kollha ta' drab l-aħjar waħda li tinsib iva. Iżżomm ħafna iktar. U mbagħad tajt il-kuluri u tajt ftit wax, taf kif Jiġifieri vera xi ħaġa ordinarja illi ħafna jien ngħid għalija meta jkolli żejda minnhom isni ngħid daw senhom il-bihom jew ma rridhomx fit-terrazzin tiegħi. Imma il-laħwa kif biddilta u ġibta. Jiena żomma ġewwa dik. Dejjem kollha xi ħaġa differenti ġo fiha. Però jiena darba żbajt waħda tal-fuħar kif għallimtni inti u qiegħda barra u għadha kif kienet. Proset. Sinjal jagħmilha tajba. Baqatli, użajt iż-żeba ta' barra. Importanti li iż-żeba hija bbażata fuq l-ilma. Iva. U li ma jkunx fiha kimiċi li huma ħżiena għall-ambjent. Imma jiena ħsibt li għax iż-żeba għandha bażi ta' ilma xi ħanamilha barra se tinħall. Li għax imbagħad hemm tipi differenti skont il-komponenti li jkun hemm ġo żeba, ġieli jkun hemm pereżempju x-xema diġà ġo żeba, ġieli jkun hemm pereżempju aġent li jissilja, allura xorta tista' tuża żeba tajba l-barra li hija mhux ta' dannu għall-ambjent, fis-sens li tkun bbażata fuq l-ilma. Dik importanti ħafna għax inti ovvjament jekk ħatuża prodotti li jkun fihom kimika, l-ewwel ħaġa mhix tajjeb għalik minħabba li joħorġu ċertu tħaħel li jidħlu fin-nifs, speċjalment jekk tkun bagħti b'xi mart respiratorju jew inkella persuna tkun fit-tqala. Imma di żeba jista' juża kulħadd anke tfal. Importanti li dejjem ifittxu żeba li tkun ibbażata fuq l-ilma. Anke biex nadda fil-pnieċel, ma toqgħodx tuża kimika mbagħad. Eżatt, ma tużax kimika, eżatt, tuża suppunt tal-platti. Issa x'taqt niġbed l-attenzjoni ħafna drabi jkollna aħna ċertu affarijiet li jkunu żgħar bħal statwi żgħar u nibdew narawhom ftit strambi għax m'hemmx oli biżżejjed. U fil-fatt hawnhekk għandi din l-istatwa li hija żgħira mhix ħafifa. Kemm ħelwa. X'għamilt biex qollejta ftit, użajt żewġ kotba. Mela daw il-kotba għamilthom jien ukoll, daw kotba normali, ġifieri daw. Dan fuq Dalì, pereżempju, fuq Salvatore Dalì u dan huwa fuq il-pjanti. Għamiltilhom oxra ġdida. Eżatt, għamiltilhom oxra ġdida u nużhom biex nolli l-affarijiet iktar il-fuq ħalli jkunu jidhru iktar f'dal-każ fl-istudju tagħna. Imma id-dar jieħolqu ambjent vera sabiħ. Issa, ikun hawn ħafna drabi anke kodba li tajt imma dal-ktieb jaħsam arriċ nar imieħ għax ħafna karta
imma ma joġobnix pereżempju, jew m'għandix bżonnu. Faċli li nibdluh f'xi ħaġa hekk l-istess teknika ta' L-ewwel kodba li jiġuni f'moħħi huma dawk il-kodba tal-enċiklopedija li kienu jbijaw bibbiet. Ħafna nies jarmuhom, għax li narhom wara l-bibiet. Iva, jkun hemm ħafna minnhom u dawk bla għażeba ftit disin u ftit immaġinazzjoni tista' tiġi xi ħaġa hekk. u toħloq ambjent kompletament differenti kemm biex tiddekora u kemm anke biex issebaħ il-librerija tiegħek. Mela minn għandu jibża ftit għalihom u jkollu naqra ħin jista' joħloq xi ħaġa sabiħa hekk. Eżatt. Kemm sabiħa. U anki jien jiġu frasi, kienu jkollna dawk id-djarji qabel, il-kumpaniji kienu jqasmu daw id-djarji kbar. Wat fadalli minnhom ta' snin li għaddew. Eżatt, u dak jistgħu jiġu l-istess. Nista' nagħmlu hekk, tajtni idea. Eżatt. Naħseb anka il-telespettaturi tagħna ġbithom din l-idea. Mela llum ħatamil l-lem xejn tuġvera. Iva, jiena ħanaqbad il-lem xejn ħammur in-naħa l-oħra fir-rokna tiegħi u ħanħalli lilek għal-mal-mistieden li jmiss. Mela jiena ħammur nilqa' l-ewwel mistieden li għandna, nixtieq nilqa' miegħi lil Albert Devona. Albert, kif inti? Alright, bonġu. Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna. Jekk jogħġbok, għandna sufan magħmula apposta lik. Ikolli ngħidlek iwa l-mistidna tagħna. Ħolqu Karlo, reġa' ta' ħajja ġdida. Sabiħ ħafna. Għaliex aħna dejjem nippruvaw noħolqu dil-kuxjenza li nkunu aktar sostenibbli, nirrispettaw aktar l-ambjent. Inti Albert ġej minn Lub Djakonija Parroċċi u l-ewwel ħaġa nixtieq nibda billi nirringrazzja aktar rigali sbieħ ta' kummerċ ġust illi offrejtilna mill-ħanut ta'kom li issa nitkellmu aktar dwaru aktar tard. U inti taħdem fih dan il-parroċċi. U allura forsi jkun hemm qed jgħid ma il-parroċċi u s-sostenibilità kif jidħlu flimkien. Ħajdilna naqra. Id-djakonija per se hija dik li tara li ħadd ma jibqa' lura fil-komunità. U l-parroċċi fil-verità l-messaġġ ta' kull parroċċa hija li tibni il-komunità biex propju tilħaq il-qofol tagħha u lan tagħha. U allura l-iżvilupp fil-komunità mhuwiex sempliċement jisu l-inizjattivi ta' darba l-iżvilupp huwa proċess li fih aħna interessati naraw mhux biss li n-nies ma jibqgħux lura fih, imma li flimkien nibnu ambjent san pożittiv fejn nistgħix nafu kemm anke l-affarijiet li minna li forsi huma kbar biex wieħed waħdu jibdilhom waħdu huma importanti u jeffettwaw immens, imma nafu wkoll illi hemm ħafna affarijiet li nistgħu nagħmlu fil-għażliet xkejkni li nagħmlu fil-ħajja ta' kuljum tagħna illi mhux biss jgħinu lilna nfusna imma jgħinu biex tassew nibnu ambjent, nibnu dar komuni li fl-aħħar mill-aħħar huma fejn ngħixu bħala komunità u veru. Nibnu dar komuni li hija dar fejn nistgħu mhux biss ngħixu imma nikbru u nkabbru. Ġifieri u naħseb illi direk li għalfejn ukoll allura dak li tradizzjonalment nafuh bħala ngħinu n-nies fil-bżonn, bil-mod il-mod qed tiżviluppa f'ħidma illi tara li n-nies jarfu kif jistgħu jgħinu l-xulxin u jużaw it-talenti tagħhom kollha, ġifieri kulħadd għandu il-pożittiv u l-ħiliet tiegħu anke kultant ikunu moħbin biex propju jagħti dak li tiegħu lill-komunità biex l-ambjent ta' madwarna jkompli jisbieħ. U dan huwa dmir tagħna wkoll bħala umanità illi nieħdu ħsieb il-komunità parrokjali. Il-pjaneta tagħna u il-komunità. Importantissima. Ovvjament waħda tiffidja l-oħra, ġifieri m'hemmx Diki, l-ambjent jiddependi fuq, aħna niddependu fuq l-ambjent. Tista' tħossib il-familja u tgħix f'ambjent maħmuġ? Xi wieħed jew qed titlef, jiġifieri mhux dak li naraw il-barra biss minnha, manka kif ngħixu flimkien, kif nikkollaboraw, kif nikkomunikaw, kif nieħdu ħsieb xulxin u kif inkunu hemm anka barfin kemm meta għandi bżonn il-komunità biex tgħinni u kif ukoll meta nista' nagħti xi ħaġa l-komunità. Kemm sabiħa din il-ħaġa. U kif tagħmluha, Albert? Naf li qed tagħmluha b'diversi modi. Iva. Sottili imma ġentili. Bil-kwiet, bil-ħidma. Sottili u ġentili ngħidilhom. Sottili u ġentili sabiħa, nużaw. Iva, il-ħidma ma' persuni li jsibu ruħhom fil-bżonn hija dejjem l-għan tagħna mhux li ngħidu wara qed ngħinu, imma l-għan tagħna huwa li dawk nies li jkunu sabu ruħhom daqsxejn rkub tejhom, jerġgħu jsibu is-sajn biex jimxu u jkunu jistgħu jkunu parteċipanti attivi fil-komunitajiet tagħna. U allura barra dak il-ħafna li hemm għaddej fil-lokalitajiet, ġifieri diversi huma kull lokalità kultura liha alla volja mhux veru. Pajjiż żgħir imma tiskanta jien għandi
id-dmir u l-grazzja li ndur il-lokalitajiet differenti f'ħidmieti u tiskonta kemm ħidmiet sbieħ bil-kwiet ħafna nies illi aħna nikkalkulaw li l-parroċċi Maltin jgħinu madwar 1300 familja fis-sena. Jersqu lejn il-parroċċi propju għall-lan tal-għajnuna. U ħafna minnhom bil-volontarjat, mhux Kollu bil-volontarjat, kollu kemmu. Għandek 280 volontier attivi, però dal-aħħar kellna ċifra sabiħa ħafna l-sena l-oħra ċentralment fil-koordinament biss tellajna 28,000 sija ta' volontarjat li hija xi ħaġa inkredibbli. Flimkien mbagħad b'koordinament tajjeb nagħmlu dak li forsi parroċċa waħedha jew lokalità waħedha ma tkunx kekna wis biex tagħmlu. Allura ħloqna din l-intrapriża soċjali illi parti minnha u hija l-Kċina ta' Marta li f'partnership mal-Alf-Mizzi Foundation nipprovdu ikliet misjurin il-nies li jsiburuhom għal xi raġuni oħra ma jistgħux isajru u ma jistgħux allura m'għandhomx biex jiklu ikla nutrittiva. Twasluhomlhom id-dar. Wasluhomlhom il-volontiera, ġifieri 1200 ikla fil-ġimgħa illi jiġu misjura mill-volontiera u jitwasslu dar mill-volontiera xi ħaġa li bdiet matul il-COVID u nbidlet qisu fin-natura imma tkompliet. U mbagħad għandek dak li aħna nsejħulu jidher minn barra qisu l-ħanut, imma fil-fatt huwa post fejn nipprovdu ħwejjeġ b'dinjità għamma, ġifieri l-ewwel nett nażlu il-ħwejjeġ li nagħtaw lilna jinħasslu. Dawn huma speċi ta' riċiklaġġ tal-ħwejjeġ, illi tirċivu intom sewwa. U ħwejjeġ li jkunu għadhom tajbin ħafna drabi wieħed ikun ħareġ minnhom, jew inkella ma jkunux għadhom joġbuh, jew għal xi raġuni oħra jimxi għal oħrajn. Jagħtihomna, naħsluhom, nażlu l-aħjar minnhom, naħsluhom. Għandkom laundry usually. Għandna laundry fil-parroċċja tal-Kalkara fejn again il-volontiera jaħslu daw il-ħwejjeġ li jkunu ġew magħżula bħala tajbin biex ikomplu jintlibsu, u mbagħad bniedem jista' jiġi aħna ngħidlhom bil-vouchers, ġifieri il-vouchers jitqasmu anke min-nies li qed jaħdmu magħhom, u jażel dak li jogħġbu. Aħna kultant imdorrin jekk għandek bżonn il-ħwejjeġ għatik borza u minix ċert la jekk jogħġbukx laqas jekk jiġukx. L-ambjent ta' ħanut li huwa once again immexxi mill-volontiera blaqlieħ u dan kollu, però huwa ambjent li wieħed jagħti dinjità u wieħed ikompli mal-ħajja li jkun għaddej iterra il-belt, u allura jista' wkoll jiġi jażel jaħsibha jekk jogħġbux dawk il-ħwejjeġ u jsib il-bżonnijiet, aħna nitkellmu fuq bżonnijiet bażiċi hawnhekk, qed nitkellmu fuq l-ikel, qed nitkellmu fuq l-ilbies. Imma li fil-verità m'għandniex bżonn noqogħdu la nxejru b'nadar u laqqas noqogħdu nħallu l-min qisu jitkarrab għalihom. Għax fil-fatt anki nista' niġi jien ukoll, mhux vera, u nagħti donazzjoni żgħira. U dik id-donazzjoni tmur għal dal-proġett ta' nies tapprezza ċertu għajnuniet il-ħidma professjonisti, il-mediċini. Huwa ħanut għal kulħadd. Iva, huwa ħanut għan-nies biex jiltaqgħu flimkien. Fil-verità huwa spazju fejn iltaqgħu man-nies. Spazju fejn jiena anke l-volontiera stess, ħafna drabi huwa mort u kellimt huwa xi ħaġa li l-nies jibnu l-ambjent ta' madwarhom, jiġifieri l-ambjent mhux biss l-oġġetti ta' madwarna, anzi nagħtuhom il-ħajja aħna kif nikkomunikaw u kif nikkollaboraw. Oġġetti li qed jintużaw mill-ġdid u allura qegħdin ngħinu wkoll l-ambjent, tkellimna anki ma' mistiedna li kellna fuq thrifting, issa saret popolari l-ħaġa. Kemm importanti li intom ħriġtu din l-inizjattiva sabiħa li tgħinu lil ħaddieħor permezz ta' din ħaġa. U fl-istess ma jkunx hemm tessut li qed imur fil-landfill kmieni wisq fil-verità. Għadu kif kellna attività fuq il-kampus tal-università fejn kien hemm realtajiet differenti ta' thrifting fil-fatt. Xi ħaġa sabiħa ħafna li mbagħad tiltaqa' ma' nies illi taf inti. Però kollu ambjent ta' volontarjat, ambjent fejn kulħadd bil-mod tiegħu u kemm jista' u kif jista' jagħti dak is-sem propju biex flimkien inkunu qed nibnu xi ħaġa mbagħad jiġifieri meta tgħid li għandek il-fuq minn 800 bib fil-ġimgħa qed jinfetaħ biex jilqa' l-ikel. Jiġifieri hija xi ħaġa li naħseb kieku jkollok toħod tikkalkula tgħid jew taħseb fuqha tgħid ma nibdix. Imma hija xi ħaġa li kulħadd bil-ftit tiegħu jagħti ħafna il-possibilità li ssir ukoll il-biċċa l-kbira biex ngħidu hekk. Xogħol kbir, xogħol kbir li magħmul minn ħafna biċċiet żgħar. U issa ftaħtu wkoll ir-refettorju. Ir-refettorju tal-Kċina ta' Marta huwa f'Ħalbalzan huwa post fejn sissa nhar ta' tnejn u nhar ta' ġimgħa filgħaxija wieħed jista' jiġi u jieħu ikla
ikla nutrittiva, għal darboħra bl-istess modell tal-ħwejjeġ. Tal-ħwejjeġ. Huwa post fejn huwa miftuħ għall-komunità kollha. Però sabiħa. ovvjament min għandu l-bżonn min ikun qed jaħdmu miegħu il-kappillana, il-social workers, in-nies il-ħaddiema professjonisti fil-komunità, ikollhom il-vouchers min-naħa tagħna biex jistgħu jiġu b'wiċċhom minn quddiem u jiltaqgħu merba' min-nies, jgħidu kelma, jiena nieħu gost nemmen illi bħal meta konna mmorru neħdu teħ għand il-bar tal-komunità biex ngħidu hekk. Ġifieri huwa post tal-komunità fejn tiltaqa' nafu llum kultant kemm il-bżonn iktar milli jikber il-bżonn anke tal-kumpanija ta' post fejn tgħid kelma kultant jiddispjaċik tisma' realtajiet li jgħidlek jien ngħix qalb in-nies imma nħossni waħdi. Iċ-xewqa tagħna tama tagħna hija l-ikel huwa xi ħaġa li jġibna flimkien u jlaqqana u x'veru. Allura r-refettorju għandu lan propju dan illi jekk inti għandek ftit ħin mhux biss imma trid tiekol ġejt u qed barra li kilt qed kelma u min jaf x'tajt. U ovvjament qed tiżra żrieraħ biex ikun hemm iktar laqat bejn in-nies li kultant narawhom għaddejjin imma ftit niltaqgħu magħhom. Veru, xi kultant jinħolqu anki opportunitajiet minn affarijiet. Ħafna, jiġifieri l-idejat li jibdew ħerġin, jiġifieri ma tlaħħaqx magħhom, mhux fil-verità dik jiġifieri. U nimmaġina li intom tibnu dawn l-affarijiet minn idejat li jkunu ħarġu hija katina ta' ġid. Ekkum. Fil-fatt ħafna drabi nidru aħna illi qed nagħmlu x-xogħol, fil-verità ngħidlhom il-wiċċ huwa tagħna. Però fil-verità aħna kull ma nkunu qed nagħmlu huwa nġibu dak il-ħafna li għaddej nġibuh flimkien. Għax kultant naħseb jiena jiġrilna bħal ma jiġrilek bir-ramel u jekk titfa' pon ramel fuq dil-mejda jidhru bħala ftit ramliet lawnu lin, imma fil-verità jekk bil-mod il-mod nġibuhom flimkien u mbagħad tibda toħloq il-forum bħal ma joħloq Karlo. U din hija xi ħaġa li anke l-Papa jisħaq fuqha Anzi, qed jagħtiha ħafna importanza. L-ambjent. Għax l-ambjent huwa d-dar naturali tagħna, ma nistgħux ngħaddu mingħajru. Id-dinja mislufa li. Mislufa li lna u għandna dmir nagħtuha lil ta' warajna jekk jista' jkun aħjar milli sibni aħna. Dak id-dmir xi kultant isu sar ta' sfida kbira. Iktar milli nimmaġinaw kultant, sfida kbira, però wkoll opportunità fil-ħajja ta' kuljum, għax kultant meta nitkellmu fuq l-ambjent nibdew naraw affarijiet b'numri forsi li huma lilin jidhru lilin mill-kapaċità tiegħi bħala individwu. Però fil-verità hemm ħafna żliet li nagħmlu kuljum illi semmejt il-kummerċ ġust l-ewwel, jiġifieri kultant l-għażla hija biex tixtri l-istess prodott. Min jaf kemm noqogħdu nażlu għax dak x'jismu u dak x'kuluru. Min jaf kull prodott illum għandu li semu l-kulur u l-varjazzjoni tiegħu. Imma tajjeb li naħsbu barra f'dawk l-affarijiet naħsbu wkoll isma' jien meta qed nixtri dak l-oġġett, meta qed nażel dak l-oġġett. Fejn qed tasal l-għajnuna tiegħi biex nibdel il-ħajja tan-nies. Sabiħa immens. Grazzi, lilek mhux sentik rigala. Grazzi ħafna, grazzi ta' dawn il-sibijiet sbieħ li qsamt magħna, grazzi tax-xogħol kollu li tagħmlu fil-komunitajiet tagħna. Grazzi volontira kollha. Ekku nirringrazzjaw lil volontira b'mod speċjali. Grazzi Albert. Aħna nifqu għal pawża qasira ta' riklam. Bqgħu magħna imbagħad se nkomplu. Karlo, jiżbu ħaddej.